Iż-żona ta fejn hemm il-lukandi Corinthia San George, Marina u Radisson Blu se tinbidel kompletament. Dan biex għall-ewwel darba pajjiżna jkollu l-ewwel żewġ lukandi ta' 6 stilel. Dan se jsir b'investiment ta' 400 miljun euro li se jkun qed jagħmel il-grupp Corinthia. Investiment li se joħloq 600 impjieg ġdid. Ħabbar dan iċ-Chairman tal-Corinthia Group Alfred Pisani meta ta' dettalji dwar dan l-investiment fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Pisani qal li l-bidliet li ra pajjiżna u l-istorja ta' 52 sena suċċess waslet biex il-Corinthia tagħmel pass akbar. Fuq 75 tomna art se jinbnew żewġ binjiet li se jkollhom inqas kmamar milli għandha l-lukanda bħalissa. Dan għax se toffri faċilitajiet ten suites li se jattiraw lejn pajjiżna suq turistiku ġdid. Bdejna naraw tip ta' viżitatur li ma ġiex neċessarjament għal btala ta' holiday sewwa, imma ħabba il-xogħol tiegħu. Jiġifieri indirettament dejna naraw a higher spending visitor li qiegħda tikber u jalla tibqa' tikber u jien nixtieq li dal-proġett ikun jista' jissodisfat dawn in-nies. Il-proġett huwa possibbli grazzi għal ftehim li sar bejn il-Corinthia u l-Island Group li għandhom il-lukanda Radisson Blu. Diġà bdew il-konsultazzjonijiet dwar il-proġett mal-awtoritajiet konċernati u l-pjanu li jkun lest fi żmien 4 snin. Jiena dina deħla lija fiduċja. Jiena hawnhekk għandna lokazzjoni partikolari qegħdin isu peninsula. Importanti li l-ġirien min jibdi ħdejna jibda jibni forsi b'livell u standard ola milli konna nagħmlu fil-passat biex flimkien nollu il-valur ta' xulxin. Jiġifieri jiena b'6 star il-ġirien tiegħi se jgwadanja sewwa u għandi pjaċir li jgwadanja. U jiena nixtieq li b'dak li jagħmel hu ukoll ikun iservi ta' ġid. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-investiment bħala wieħed li jikkumplimenta l-viżjoni Ewropea internazzjonali ta' pajjiżna. Dan għax se joffri servizz fil-qasam turistiku li pajjiżna għadu qatt ma ra bħalu. B'hekk b'dan l-investiment il-Grupp Corinthia se jerġa' jkollu fih danu waħda mill-proprjetajiet li jispikkaw ferm f'pajjiżna.